Il-11 ta' Wissu, tifkira obbligatorja ta' Santa Chiara Verġni, qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 18, versi minn 1 sa 5, vers 10 u minn 12 sa 14. F'dak il-waqt, resqu d-dixxipli lejn Ġesu u staqsewh: Mela, minnu l-akbar fis-saltna tas-Smewwiet? U sejjaħ lejh tfajjel ċkejken, qiegħdu f'nofshom u qalilhom: Tassew ngħidilkom li jekk intom ma terġgħux issiru bħat tfal iż-żgħar, żgur li ma tidħlux fis-saltna tas-Smewwiet. U għalhekk l-akbar wieħed fis-saltna tas-Smewwiet huwa dak li jċekken lilu nnifsu bħal dan it-tfajjel żgħir. U kull min jilqa' tfajjel bħal dan minħabba f'ismi ikun jilqa' lili. Araw li ma tonqsux mill-istima lejn xi wieħed minn dawn iż-żgħar, għax ngħidilkom l-anġli tagħhom fis-Smewwiet dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-Smewwiet. Intom x'jidrilkom? Jekk wieħed raġel ikollu 100 naġa u tintiliflu waħda minnhom, ma jħallix id-99 l-oħra fuq l-għoljiet u jmur ifittex dik li tkun intilfitlu? U jekk jirnexxilu jsiba, tassew ngħidilkom jifraħ iktar biha milli bid-99 l-oħra li ma jkunux intilfu. Hekk ukoll anqas missierkom li hu fis-Smewwiet ma jrid li jintilef wieħed minn dawn iż-żgħar. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Sorpriż li d-dixxipli ta' Ġesu kienu qed jiddiskutu fuq minnu l-akbar fosthom. U aħna mhux hekk nagħmlu wkoll? Il-kilba għall-glorja u l-kobor donhom għandhom l-eruq fina. Ġesu jagħmel ġest drammatiku billi jpoġġi tfajjel ċkejken qribu biex juri lid-dixxipli min tassew u kbir fis-saltna tas-Smewwiet. X'jista' jgħallimna dan it-tfajjel ċkejken fuq il-kobor? It-tfal fil-modi ma kellhomx drittijiet, pożizzjoni jew privileġġi tagħhom. Kienu soċjalment fil-pożizzjoni tal-aħħar u fis-servizz tal-ġenituri tagħhom, bl-istess mod kif kienu l-qaddejja fid-djar. X'inhu s-sinifikat tal-ġest li jagħmel Ġesu? Ġesu jolli tfajjel ċkejken fil-preżenza tad-dixxipli tiegħu billi jpoġġih f'pożizzjoni privileġġjata ta' unur fuq il-lemin tiegħu. Hija użanza anki llum li tpoġġi lil mistieden speċjali tiegħek fuq in-naħa tal-lemin tal-persuna importanti. Minnu l-akbar fis-saltna talla? Dawk li huma umli u ta' qalb ħelwa, li minflok jesiġu b'konvinzjoni id-drittijiet tagħhom bil-libertà jiżbujtaw lilhom infushom mis-supervja u mill-glorja jiffittxu għalihom infushom, billi jieħdu l-aħħar post dak ta' qaddej jew dak ta' tfal. Xi jfisser għalik li jkollok stima lejn it-tfal? Inti tagħti eżempju tajjeb lit-tfal? Jistgħu jżommu lilek bħala mudell fil-ħajja tagħhom? Xi jrid jgħidilna Ġesu bl-istorja tan-naġa l-mitlufa dwar is-saltna ta' Alla? Ir-rgħajja normalment kienu jgħoddu n-naġ tagħhom fl-aħħar tal-ġurnata biex ikunu ċerti li jsibuhom kollha. Minħabba li n-naġ min-natura tagħhom huma soċjali, naġa mitlufa seta' tissib ruħha mitlufa u mfixkla għall-aħħar meta tinduna l-isfat weħeda.
In-niket u l-inkwiet tar-raj kien jitbiddel ferħ meta kien isib in-naġa l-mitlufa u jqiegħda lura mal-kumplament tal-merħla. Il-ħaġa l-ġdida li Ġesu rid jgħallimna b'din l-istorja hi l-insistenza li l-midinbin għandhom jiġu mfittxija bit-tama li jerġgħu lura mal-kumplament tal-merħla u mhux sempliċement li tniktu għalihom biss għax intilfu. Ġesu ma jifraħx meta xi ħadd jintilef, imma jixtieq li kulħadd isalva u jkun maqut miegħu u maħutu l-oħra. U għal din ir-raġuni li l-komunità li hemm fis-sema tifraħ meta mitneb wieħed jiġi misjub u jingħata lura id-dinjità li kellu qabel. Din insibuha f'Luqa 15, vers 7. Għandna bżonn ta' ħafna persuni li jfittxu l-naġ il-mitlufa fi żmien tal-lum. U inti, x'qed tagħmel biex twettaq din ix-xewqa tal-mulej li ħadd ma jintilef? Titlob u tipprova treġġa' lura lejn Ġesu dawk li tilfu t-triq. Mulej, għallimni it-triq tal-umiltà u s-sempliċità tal-qalb. Ħallina nsib il-ferħ veru fik. Għamel li d-dawl tiegħek jiddi permezz tiegħi, ħalli l-oħrajn jaraw il-verità u l-imħabba tiegħek u jsibu t-tama u l-paċi fik biss. Amen.